Permezz ta' għajnuna mill-Mita u l-Bank Ċentrali, fid-Dar tal-Providenza issa hemm servizz ta' Wi-Fi b'xejn. Dan sewa lil-Mita €100,000 u kien proġett li ħadmu fuqu aktar minn 200 ħaddiem. Il-proġett magħruf aħjar bħala CSR Project raq id-dawl f'din ir-residenza li tassew tiddependi fuq il-providenza ta' tjubija ta' ħaddieħor. Se tara primarjament li r-residenzi jużaw b'mod aktar faċli it-teknoloġija li tintuża minn kulħadd ta' kuljum. Fil-fatt il-ħaddiema tal-Mita taw aktar minn 2000 sija ta' xogħol volontarju sabiex ġiet installata din l-infrastruttura ġdida f'madwar 11 blokka. F'dan il-proġett intużaw il-fuq minn 10 km ta' cables ta' data, 400 punt ta' data u 60 Wi-Fi access point. Fi kliem id-direttur tad-dar fis-Siġġiewi Father Martin Mikallef, l-informatika saret xi ħaġa bżonn juża daqs il-ħobżna ta' kuljum. Xi wħud minnhom kellhom l-internet fil-kamra tagħhom. Illum jistgħu joħorġu fil-ġonna tagħna, imorru fejn iridu, fid-dar u għandhom free Wi-Fi kullimkien. L-impenn tal-Mita f'dan il-proġett imur id-fit ma' dak li tesiġi l-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda fejn jidħlu id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Fil-fatt din il-konvenzjoni tisħaq fuq l-aċċess miftuħ għal kulħadd għat-teknoloġija. Permezz dan il-proġett il-persuni b'diżabilità li jgħixu fid-djar tagħna se jkollhom dritt bħal ħaddieħor għall-aċċess tal-internet. Preżenti għat-tnedija ta' dan is-servizz kien hemm il-President ta' Malta Dr. George Vella u s-Segretarju Parlamentari responsabbli għall-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo. Huma saħqu li d-Dar tal-Providenza qed tinvesti flusa u ħina biex ittejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-persuni b'diżabilità fejn tidħol l-edukazzjoni, l-għarfien, l-inklużjoni, il-ħbiberiji u opportunitajiet ta' xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.